Irrid inkun vuċi għal dawk li m'għandhomx. Hekk qalet il-mara tal-Prim Ministru Lydia Abela f'intervista mal-preżentatur Ben Camille. Is-Sinjura Abela qalet li l-ewwel prijorità tagħha hija dik ta' omm. Jiena Giorgia hija l-prijorità tiegħi, avukat, u qed naħdem ukoll nuża l-pjattaforma li għandi bħalissa bħala l-mara tal-Prim Ministru biex inkun vuċi għal dawk li m'għandhomx vuċi. Is-Sinjura Abela semmet li hemm diversi persuni fis-soċjetà Maltija li jridu jingħataw aktar attenzjoni fosthom vittmi tal-vjolenza domestika u esprimiet ix-xewqa tagħha biex tajn li nibtet minn esperjenzi li għaddiet minnhom fil-passat. Trabbejt f'ambjent fejn forsi kien hemm tfal li ma kellhomx l-opportunità li kelli jien illi mmur l-iskola minħabba ċirkostanzi li kienu jinsabu fihom. Tfal illi ommhom minħabba vizzi li kellha ma kienx jirnexxielha tqum filgħodu biex tqajjem l-tfal u tibgħathom l-iskola. Allura dan kien iwassal l-tfal fil-litterizmu. U allura konna immorru dar it-tama jiena wħuti u nagħlmu l dawn it-tfal il-litterati jikdbu u jaqraw. Fl-istess intervista deru filmati minn mumenti ħelwin mill-ġurnata l qattaw flimkien il-preżentatur Lydia u Giorgia fosthom telefonata ma' Irrid Abela u ma' nanniet. Nemmen li huwa importanti li t-tfal tagħna l-ewwel nett nagħmluhom konfidenti f'dak li huma, illi jkunu kuntenti f'dak li huma, illi jekk jemnu f'dak illi ħajja. Hija temmet l-intervista b'messaġġ li kien għaddiela missiera. Papa tiegħi dejjem jgħidli iqpa' dak li int. Robert ukoll kien għalli iqpa' dak li int. Iqpa' dak li int ġifieri tħalli l-ħadd ibidlek, tħalli l-ħadd forsi influwenzak mod ħażin, għamel dak li temmen fih u tħalli l-ebda ċirkostanza tbidlek. Ġifieri dak li inti bdejt, dak li huwa il-bażi tiegħek, ħallih jigwidak fil-futur tiegħek.